l-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin nfakru lil Sant Antnin, magħruf bħala Sant Antnin ta' Padova. Padova kienet il-belt li laqatu fl-aħħar perjodu ta' ħajtu u fejn miet, fejn hu mitfun. Magħruf ukoll f'dik il-belt tal-Italja ta' fuq bħala Il Santo, il-Qaddis. Imma huwa Portugiż, huwa min wieled f'Lisbona, il-Portugal. Kien saċerdot Agostinjan, kien kanonku Agostinjan. Imbagħad meta fil-pajjiż tiegħu għaddew l-itzma tal-ewwel martri Franġiskani, ħass ħaġa qawwija li hu jrid jieħu posthom. Għax daw kienu Franġiskani li San Franġisk imbagħad fil-nord tal-Afrika biex jikkonvertu il-poplu lejn Ġesu u sabu l-mewt, mietu martri. U Antonio qal jiena nieħu posthom. Sar Franġiskan imma ma ntbagħtx l-Afrika, intbagħat jaħdem xogħol umli ħafna fi Franza u mbagħad l-Italja. U għamel ħafna żmien jiknes, inaddaf, mentri hu kien bniedem ta' skola kbira. Darba minnhom predikatur ħassu ħass ħażin u ma kienx jaf xi jaqbad jagħmel gwardjan, qallu inti ma tgħid xi ħaġa ilek tisma' tant, u tela jitkellem u daw baqgħu maġbin bl-elokwenza ta' Antonio. Għarfu wkoll l-umiltà tiegħu li għalkemm kien bravu ħafna qatt ma qatt joqgħod jilmenta li tawh xogħol umli ħafna, u kien dak li fil-Ordni Franġiskan kien għadu ħaj San Franġisk introduċa wkoll it-tagħlim tat-teoloġija. U meta qalulu San Franġisk ħa pjaċir għalkemm fil-bidu San Franġisk ma xtaqx kotba, ma xtaqx li l-patrijiet tiegħu jintilfu f'ħafna argumenti imma jgħixu l-Vanġelu. Meta jkollhom bżonn għalilhom ippritkaw ukoll, imma jgħixu l-Vanġelu. Sant Antnin għex il-Vanġelu bil-kelma u bl-eżempju. Aħna nitolbu ħafna l-Sant Antnin meta tintilfilna xi ħaġa. Sant Antnin sib il-ħwejjeġ mitlufin. Ejjew nitolbuh ukoll biex isibilna l-grazzja ta' Alla, jinterċedi għalina biex aħna li kultant nintilfu insibu lil nfusna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox intrid li l-poplu tiegħek ikollu f'Sant Antnin ta' Padova, predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fil-ħtiġijiet tiegħu. Għamel li jieqaf dejjem magħna u jbedna minn kull hemm ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tinitra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, tassew, daskemm tassew u fidil Alla,
li l-kelma tagħna lilkom ma kienitx iva u le, li bent Alla Ġesu Kristu li xandarnilkom aħna, jiena u Salvinu u Timotju, ma kienx iva u le, fih kien hemm l-iva weħda. Għax fih il-wedid ta' Alla kollha saru iva, u għalhekk li aħna permezz tiegħu ngħidu l-ammen għall-glorja ta' Alla. Alla hu li wettaq kemm lilkom u kemm lilna fi Kristu, li konsagrana għalih innifsu, u li s-siġillana wkoll bis-siġil tiegħu u tagħna bran l-Ispiritu fi qlubna. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr l-Alla. Assar ngħidu flimkien, ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Tal-għaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarishom qalbi. It-tifsir ta' kemmtek jagħti d-dawl, iftijem lil min ma jafx. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ, għax nixxenna għall-kmandamenti tiegħek. Dur lejja u ħenna lija, kif dejjem tagħmel ma' min iħobb l-ismek. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Żomm sħiħ il-mixi tiegħi skont il-weda tiegħek u ebda deni ma jaħkem fuqi. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missieriekom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn, iżda ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja, bet li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwa lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Melħ u dawl huma żewġ elementi differenti fin-natura. Il-melħ kien jintuża b'mod speċjali fi żmien Ġesu biex jagħti t-toma, fl-ikel għadna nużawha dil ħaġa anke sal-lum, imma wkoll biex jippreserva mit-taħsir. Meta qed jgħidilna intom il-melħ tal-art, qed jgħidilna biex xira tagħkom tridu tagħtu toma tajba lil ħajja ta' dak li jkun, sens lil ħajja ta' dak li jkun kemm il-ħajja u kemm il-mewt, kif ukoll xhieda sabiħa tal-Evanġelju. Li nkunu melħ tal-art biex xhieda tagħna wkoll ngħinu biex il-bniedem jintrefa mit-taħsir u ikollu qawwa fih li tagħtih futur. Wara kollox dak kollu li kien speċjalment il-laħam li kien jiġi trattat bil-melħ kien idum ħafna u wieħed jista' jippreservah. Mela il-melħ kien dan l-element li jagħti toma u jeħilsek mit-taħsir. Meta jagħtina din il-missjoni Ġesu qed jifhem dawn iż-żewġ affarijiet importanti. Ma jsejħilna wkoll dawl. Issa d-dawl tarfu mid-dlam, mela aħna maħniex u li tid-dlam, imma u li tid-dawl.
U jgħid hemm bżonn li x-xhieda tagħkom tkun magħrufa mhux biex niftaħru, mhux biex nitkabru, mhux għall-fruwa, għaliex wara kollox id-dawl tagħna huwa d-dawl li ġej mill-grazzja t'Alla. Fil-fatt waħda mit-tixbijat sbieħ li tintuża lina il-familja ta' Ġesu li aħna l-Knisja hija iġbija tal-qamar. Fil-fatt il-Knisja aħna l-insara magħrufa wkoll bħala il-misteru tal-qamar għaliex għax il-qamar jirrifletti d-dawl, imma mhux minnu nnifsu, qed jirrifletti d-dawl tax-xemx. Jisu mera. U aħna meta jkun speċjalment qamar kwinta nirrealizzaw kemm għandu dawl qawwi. Imma mhuwiex hu s-sors tad-dawl, mhux stilla, huwa satellita pjaneta. Imma nofsu peress li dejjem ħares lejn ix-xemx jirrifletti id-dawl tax-xemx. Aħna wkoll meta aħna d-dawl tad-dinja qed nirriflettu d-dawl li ġej mill-ħniena, mill-grazzja, mill-imħabba t'Alla. Għalhekk il-Knisja hija propju magħrufa b'dan l-isem sabiħ. Hija l-qamar. Ġesu huwa x-xemx, minnu ġej id-dawl, huwa l-għajn tad-dawl, aħna bħal-qamar nirriflettu id-dawl tiegħu. Bl-interċessjoni ta' Sant'Antnin nitolbu ħafna għal daw kollha li fil-Knisja għandhom il-missjoni jgħalmu jippritkaw biex jgħalmu jippritkaw dak li jixtieq Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Sant'Antnin li ssib il-ħwejjeġ mitlufin b'mod speċjali żgħażagħ li ntilfu li ħarbu mid-dar il-ġenituri tagħhom ma jafux sar minnhom. Tant persuni mitlufa wkoll għax ħarqu ħajjithom. Aħna nitolbu Sant'Antnin għax tlift ċavetta jew tlift forsi il-portmoni. Imma hemm ħafna affarijiet eżis li ħafna drabi jintilfu u ma nindunawx. Nitolbu biex bl-interċessjoni tiegħu aħna nsibu lilna nfusna u lill-eżis tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja b'mod speċjali il-paċi fil-kontinent tagħna fl-Ewropa. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawn it-tfal li qed jagħmlu l-ewwel tqarbina f'dawn il-ġranet biex waqt li jifirħu flimkien mal-familji tagħhom għax irċivew il-Ġesu ma jinsewx li Ġesu jistidinhom għalmenu kull nhar ta' Ħadd. Mhux tagħmel il-preċett, tagħmel il-parti u mbagħad għaddiju kollox. Jalla l-ewwel tqarbina tkun serje ta' sabiħa ta' tqarbin. Hemm l-ewwel tqarbina mbagħad it-tieni, it-tielet, skont kemm jagħtina grazzi l-mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk iż-żgħażagħ li f'dawn il-ġranet irċivew is-sagrament tal-Griżma biex huma li huma ddikjarati insar adulti ikunu xhieda sabiħa, melħ tal-art u dawl għad-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nippreparaw għal festa sabiħa u qawwija tal-qalb ta' Ġesu, nitalbu mill-mulej li nkunu ta' qalb ħelwa u umli. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' mulej talb tagħna bl-interċessjoni tal-qaddis tiegħek Sant'Antnin. U għatina l-grazzja li dejjem insibuk bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek b'ġies tantantnin ta' Padova biex ikun ta' glorja lik u ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Antnin, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erb bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobb srat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirz tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Antnin ta' Padova u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la daħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebuh li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn ġunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħed nubit ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jtbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulejt ħejjina l-lena ta' dejjem li staqlu Sant'Antnin ta' Padova tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek bi Kristu Sidna.
Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju għal paċi fid-dinja, b'mod speċjali fl-Ukrajina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liber u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru intadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liber u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u redaħna trufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja.
Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzo Glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalletilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.
tagħkom.